Gilbert Simjana, Domenico Savio ta' Malta. Gilbert Simjana kien żagħżugħ Malti li miet fl-1998 meta kellu kważi 16 sena, wara li jinqas minn 6 snin qabel kien inħakem mill-marda kifra tal-kanċer. Gilbert kien ir-rabba fost 5 taħwa, twilet irrabat fl-1982 u trabba f'familja sempliċi. Kien tifel fuq tiegħu u ferriħi, iżda fl-istess ħin twajjeb u ubidjenti. Darba ta' dar indunaw li Gilbert kien qed ikun ħafna bil-ġuħ, jiġi mill-iskola u mill-ewwel jistaqsi għall-ikel. Wara li marru jistaqsu l-iskola biex jaraw x'kien qed jiġri, sabu li Gilbert kien qed jagħti l-kolazzjon tiegħu lit-tifel ieħor li għal xi raġuni ma kienx ikollu xi jkoll l-iskola. Darb'oħra, Gilbert innota li tifel daqsu ma kienx qed jilgħab waqt il-break tal-iskola u wara saq lejh u staqsih għaliex kien joqgħod waħdu. It-tifel wieġbu li kien għadu kemm għamel operazzjoni u ma setax jiġri jew jitħabat. Meta sema hekk, Gilbert sabru u offrilu li sakemm jiġi ftiegħu u kien ser jakkumpanjah biex ma jkunx aktar waħdu. Meta kien jisma' li xi ħadd jidgħaj jew jitkellem ħażin, kien jikkoreġġih bil-ħlewwa. Gilbert qatt ma kien ifalli lezzjoni waħda tal-mużew. Infatti, sal-aħħar jum ta' ħajtu kien imur regolarment anki waqt il-marda tiegħu. Ikaxkar u jsabbab. Waqt ma kien igerger, kien iħobb jgħid li meta jikber jixtieq isir membru tal-mużew u jmur missjonarju. Nhar 30 ta' April 1992, lejliet li Gilbert għala 10 snin, huwa ħassu ġieħ ta' ras qawwi. It-tifel ittieħed għall-professur, sarlu CT scan urġenti li mill-ewwel indika li t-tifel kellu tumur f'moħħu u li kien hemm bżonn isifruh l-Ingilterra biex joperawh. Tal-familja kollha kienu xxukjati, iżda Gilbert ħad din l-aħbar b'kalma kbira u iktar tard stqar ma' ommu Lorraine. Lor, kemm inħossni xxurtjat li Ġesu għażel lili biex nurih kemm inħobbu b'dan il-mod. Kien jgħid ma' kulħadd Alla lili preferini. Simjana kien iġibek bozza u bl-istess ħin gburija l-beċ tal-Verbum Dei li bent Alla sar bniedem fuq sidru. Kuljum Gilbert kien jitlob l-arloġġ mużewmin u 15 il-posta Rożarju għax kien iħobb lill-Madonna bimħabba tajben lejn ommu u kuljum kien jaqra biċċa mill-Bibja. F'Marzu 1995 il-Papa kien ħatar lill-Ispanjol Monsinjur José Sebastián Laboa bħala nunzju għal Malta. Darba dan Laboa iltaqa' ma' grupp ta' tfal tal-mużew f'mixjin fi triq u staqsihom xi fisser il-mili tal-jum. U Gilbert taħis ir-risposta teoloġika. Laboa baqa' impressjonat ferm dan it-tifel. Is-soru li kienet tattendi l-bżonnijiet ta' Monsinjur Laboa qaltlu li dak it-tifel kien marid gravament. In-nunzju Laboa mar jara li t-tifel id-dar. Darba in-nunzju stqar ma' Gilbert li hu kien sejjerant il-Papa Ġwanni Pawlu u talbu x'jixtieq. It-tifel wieġbu pront li xtaqu jgħid lill-Papa li hu kien qed joffri l-batit tiegħu għas-suċċess tal-vjaġġi pastorali tiegħu. Imbagħad, meta reġa' żar lil Gilbert, qallu li kien kellem lill-Papa dwaru u li dan xtaq ukoll jiltaqa' miegħu. Gilbert u l-familja tiegħu iltaqgħu mal-Papa Ġwanni Pawlu II fid-9 ta' Settembru 1997. Waqt din il-laqgħa mal-Papa, Gilbert kien kommoss ħafna, eċitat u ferħan se jtir, hekk li meta bisu ma kienx kapaċi jesprimi ruħu bil-ferħ li ħakmu. Kien wasal l-aħħar jum. Gilbert miet nhar is-27 ta' Frar 1998. Il-funeral ta' Gilbert sar fil-Knisja ta' San Pawl ir-Rabat. In-Nunzju Laboa għamillu omelija li matula ddikjaraħ Domenico Savio ta' Malta, żagħżugħ Malti li anke mejjed il-preżenza tiegħu anqlet ħafna ġid kif setgħu jaraw bajnihom stess. Il-messaġġ ta' Gilbert għalina l-koll, b'mod speċjali għaż-żgħażagħ Maltin, huwa li l-kwalità tal-ħajja ma titkejjilx mit-tul, tal-jiem u mis-suċċess fid-dinja, iżda minn kemm wieħed jara f'jingħata lil Alla u lil proxmu fl-imħabba, anke jekk dan ifisser ċaħada u tbatija.